Minn fejn ġew il-flus u fejn marru jekk xahrejn wara l-bajjiet li suppost huma totalment mingħajr plastik jinsabu miżgħuda bl-iskart. Dan staqsietu fuq il-midja soċjali l-attivista favur l-ambjent minn din l-art Ħelwa Ghislaine Calleja hekk kif ippublikat numru ta' ritratti fejn juru l-Bajja ta' Għajn Tuffieħa fi stat diżastruż. Xahrejn biss wara li din il-Bajja, flimkien ma' 7 oħra, ġiet iddikjarata Plastic and Marine Litter Free u għaldaqstant ingħatat il-WhiteFlag mill-WhiteFlag International. L-attivista saħqet li mal-175,000 euro intefqu sa issa sabiex suppost tnatfu dawn il-bajjiet li bl-aktar mod ċar jidher li hemm xi ħaġa li mhux qed treġi. Hija staqsiet fuq liema bażi l-Ministeru għall-Ambjent, Żvilupp Sostenibbli u Tibdil fil-Klima tal-appoġġ lil dan il-proġett u x'inhi l-istrateġija l quddiem. Calleja staqsiet ukoll min huma verament il-WhiteFlag International. Meta mistoqsi minn Net News dwar diversi mistoqsijiet li tqajmu mill-kelliem nazzjonalista l-ambjent Soppardi, il-Ministru José Herrera stqar li hu ġie avviċinat minn NGO bl-isem ta' WhiteFlag International. Meta ġie mistoqsi dwar jekk jafx li l-moħħ wara din l-NGO WhiteFlag International u persuna ta' nazzjonalità Kroata bl-isem ta' Kristjan Kuravitz u li għandu allegazzjonijiet ta' frodi, il-Ministru qal li ma femx l-allegazzjonijiet li saru fil-konfront tiegħu. Il-Ministru qal ukoll li Kuravitz mhux se jitħallas mill-Ministeru tiegħu. Madankollu stqar li ma saret l-ebda due diligence u ma jafx jekk hemm xi ftehim mas-settur privat dwar ħlas minn għandhom għaliex hu responsabbli biss mill-pagamenti li joħorġu mill-Ministeru. B'hekk il-Ministru Herrera ma ċaħatx jekk ir-rapporti fil-midja li allegaw li kien hemm rappreżentanti mill-Ministeru tiegħu li marru jkellmu diversi kumpaniji privati fis-settur tal-iGaming li talbu biex iħallsu sponsorship lil WhiteFlag International seħħewx verament. Skont is-sit online ta' WhiteFlag International, dawk li applikaw għal dan it-titlu jintrabtu b'kuntratt ta' 5 snin. Sa issa kull ma jaf il-poplu hu li dan kollu ġie jiswa mal-175,000 euro, iżda li ma jafx huwa minn fejn ġew il-flus, fejn marru u għalli ma skop intefqu jekk ir-riżultati mhumiex qed jidhru.